Il-Gvern se jkompli jmexxi politika li tgħin lin-nies u mhux se jmur għall-awsterità, iżda se jkompli jinvesti u jkun ta' sosten għan-nies. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'intervista għal ħadd filgħodu fuq One Radio. Mistoqsi dwar ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea brabta mas-sussidji fuq il-prezz tal-enerġija, il-Prim Ministru spjega kif is-sosten fl-enerġija huwa kruċjali biex il-pajjiż jibqa' mixi l quddiem ekonomikament u spjega kif il-Gvern għandu pjan li jniżżel id-deficit. Illi l-pjan ta' kif se naqsu d-deficit tagħna huwa wieħed ċar, spjegat li l-Kummissjoni qegħdin on target fl-implementazzjoni tiegħu, jiġifieri li d-deficit jitnaqqas b'0.5% fis-sena, qegħdin on target bl-istess waqt għandna pjan fejn jidħol il-qasam tal-enerġija, jiġifieri hemmhekk ukoll bl-introduzzjonijiet ta' dan il-pjan fil-qasam tal-enerġija se nkunu qed nindirizzaw ukoll daw l-isfidi li għandna. Il-Prim Ministru qal kif l-analiżi li saret mill-Kummissjoni Ewropea turi kif dan il-Gvern għażel li jgħin lin-nies. Iżda mhux biss, għaliex il-Gvern għandu pjan sħiħ fis-settur tal-enerġija u assigura li mhux se jkun hemm xokkijiet ekonomiċi, għal kontrarju li ġie rrakkomandat mill-Partit Nazzjonalista hekk kif id-deficit se jkompli jonqos iżda b'miżuri xierqa u mhux ta' awsterità permezz ta' budget pożittiv. Id-deficit se nkunu nistgħu innaqsuh b'dan il-mod gradwali kif maqbul mal-Kummissjoni wkoll mingħajr ma nagħtu xokkijiet ekonomiċi, mingħajr ma nagħtu xi xokkijiet li nagħmlu dak li qalilna biex nagħmlu l-Partit Nazzjonalista nħallu l-prezz tas-suq internazzjonali jiddetta il-prezz lokali. Dik tkun miżura li nġibu dbatijiet lill-familji tagħna, dbatijiet lin-negozji tagħna, dbatijiet lis-self-employed, dbatijiet lill-pensjonanti, dbatijiet lil min ħaddem. U iktar mid-dbatijiet nemmen ukoll li r-riżultat ikun kontraproduttiv, jiġifieri li tagħti xokk ekonomiku hemmhekk b'mod li l-ekonomija tiegħek tibda tiċkien tikkontratta u jkollok effett li jkun wieħed illi jagħmel ħsara kbira. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-messaġġ li wassal il-poplu fl-aħħar elezzjonijiet fejn nara fuq apprezz għall-mixja ekonomika ta' pajjiżna, iżda wara prijoritajiet oħrajn li lin mitkabbir ekonomiku u tkattir tal-ġid. Spjega kif huwa importanti li l-Gvern jiffoka mhux biss fuq kemm kibret l-ekonomija u żieda fl-impjiegi imma wkoll il-progress, it-titjib u l-kwalità rispettivament. Il-legat issa tax-soċjetà se nkunu qed niffurmaw fl-10 snin li ġejjin. Il-legat ta' soċjetà illi tafas aktar lejn il-valuri. Dwar is-settur tax-xogħol il-Prim Ministru saħaq fuq 3 aspetti, fosthom li tkompli tissaħħaħ il-produttività u l-ħiliet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin permezz ta' inċentivi għal kumpaniji. B'hekk ikompli jissaħħaħ is-suq tax-xogħol u jinħolqu aktar xogħlijiet ta' kwalità. Insaħħu t-taħriġ tagħhom kemm training f'snin formattivi, b'reskilling, b'upskilling u għaliex dak biex niżguraw li l-aqwa opportunitajiet jaħtfuhom kollha l-ħaddiem Għawċin u Maltin. Il-Prim Ministru spjega kif wieħed irid jara fil-bżonn ta' ħaddiema ta' kwalità li qed jiġu f'pajjiżna wkoll għal ħtiġijiet li għandu l-pajjiż. Analiżi li saħaq li trid issir pari passu ma' analiżi oħra profonda tal-ħiliet tal-ħaddiema Għawċin u Maltin.